Il-Partit Nazzjonalista għandu is-soluzzjonijiet u mhux se jkun qed iħalli lil ħadd warajh. Kien dan is-sentimenti li ħareġ meta Ludwig Kauki u x-Shadow Minister Ivan Castillo waslu il-messaġġ tagħhom fid-dialogu soċjali fl-Inspire F'Witiline. Ix-Shadow Minister Ivan Castillo spjega li l-Partit Nazzjonalista mhux se jħalli lil ħadd lura u mhux se jkun qed iħalli lil ħadd warajh. Meta spjega li dan ħareġ ċar matul l-aħħar ġimgħa kif il-Partit Nazzjonalista ippreżenta numru ta' proposti mozzjoni imresqa fil-Parlament. Ivan Castillo spjega illi meta l-Partit Nazzjonalista ressaq din il-mozzjoni sabiex xejn lil familji Maltin u Għawċin, il-Gvern immexxi minn Robert Abela ippreżenta kontromozzjoni u ikkanċella l-proposti kollha tal-Partit Nazzjonalista. Turija ċara ta' Gvern li qed joġġezzjona milli jgħin lil familji Maltin u Għawċin għaliex mhux qed iħoss id-diffikultajiet tal-familji illi tant qed ibatu. Intant huwa tenna illi huwa biss il-Partit Nazzjonalista li jista' jifhem u jindirizza il-weġġat tal-poplu. Rajna Partit Nazzjonalista li ħareġ b'soluzzjonijiet waħda wara l-oħra biex ngħinu il-familji Maltin u Għawċin u ma ħallejna il-ħadd il-barra, iż-żgħażagħ, il-ħaddiema, is-self-employed, il-pensjonanti, in-negozjanti, aħna ksibna kulħadd. Min-naħa tiegħu Ludwig Kauki, kandidat ġdid f'isem il-Partit Nazzjonalista, spjega li hawn persuni illi qed jiċċaħdu mill-familji tagħhom sabiex ilaħqu mal-ħajja, fejn huwa spjega li l-Partit Nazzjonalista flimkien ma' numru ta' għaqdiet u imsieħba soċjali oħra ilu snin twal jipproponi numru ta' inizjattivi li għandhom jiġu implementati mill-Gvern sabiex itaffu l-pis tal-għoli tal-ħajja minn fuq l-anzjani, il-ġenituri u iż-żgħażagħ tagħna. Il-Partit Nazzjonalista daw il-ġimgħat snin li għaddew prova jressaq il-qudiem diversi proposti biex kun se jindirizza l-problema tal-għoli tal-ħajja, fosthom li ma nintaxxawx il-kola, li jkollna jobs ta' kwalità li joffru pagi tajbin, li jkollna fond nazzjonali li jkun jista' jassorbi żidiet fil-prezzijiet. Xejn Riolo għal Net News.